Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Nilqawkom għal-program tal-lum. Il-ġimgħa l-oħra tiftakru, konna smajna li Calcidon Vella kien qed jakkompanja lil ċikku di Ġoġo tal-Fjuri huwa u Jan il-Fatt. U nistħajjel li xogħol minnkom jgħidulna huma dakalx minnu. Aħna l-ġimgħa d-dieħla nitkellmu miegħu kallajt, aħna llum tqajna miegħu qiegħed magħna hawnhekk u ħanitkellmu fuq il-familja tiegħu sew fuq missieru. Għatik merba kalċ. Fil-familja tagħkom għandkom tradizzjoni twila ta' daq bil-kitarri. Vera. Min kien l-ewwel wieħed sa fejn taf inti li beda dan id-daq tal-kitarri? Missieri kien jgħid, missieri, mbagħad kienu jdoqqu missieri u ħoti. Ħanimxu bil-mod. U ħotu. Min kien missier x'kien jismu? Qatt semmajk missier. Leli sewa. U dejjem fuqhom ta' mustaċċa. U dejjem toqgħodu ħażabbar. Ħażabbar in-naħa ta' fejn. Fejn waqla l-aeroplane, wara Gnisja. Sewa. Wara l-iskola, sorry, wara l-iskola. Sewa. U ħanitkellmu daqsxejn waħda fuq in-nannu qatt kien jgħid xi ħaġa nibdew minn hemmhekk. Ma niftakrux x'inhu. Lejn ma niftakru żgur, mu kien jgħid xi ħaġa fuq nannuk? Kien jgħid li kien idoq u kien moħħu fid-daqq, ġifieri kien idoq ħafna marċi u mażorki hekk sbieħ. Marċi bil-kitarra. Marċi bil-kitarra żgur. Isma' Bad missieri baqa' jdoqqhom, baqa' jdoq tiegħu, fimt? Sewa. Il-mażorki ta' missieri ta' missieru baqa' jdoqqhom kollha. Se nitkellmu fuqhom il-qudiem kallajt. U xi ħaġa oħra fuq in-nannu? Semmek forsi li taf. Sem li nafu, ġifieri dak. Kien isemmi jekk fejn kien imur idoq nannu jew hekk? Le, dak iż-żmien ma kienx kien kienu ġifieri imorru barra, niftakar kunu semgħu jgħid u jimxu jdoqqu fit-toroq u hekk kienu. Sewwa din hija biċċa minn tradizzjoni ma tix tintuża iktar. Veru. Sewwa. U kien isemmi xi żminijiet hekk tas-sena meta kienu joqqu jew inkella xi festi jew meta jfittilhom. Le meta jfittilhom hu. Sewwa. Ħanġu fuq missierek, naturalment missierek replejk u tista' tgħidilna xi ħaġa iktar. Mela missierek kien jismu? Stephen Vella. Sewwa, Stephen Vella. U meta miet, kemm kellu żmien? 62. Sewwa. U x'kien ix-xogħol tiegħu bħala xogħol ta' kuljum? Id-dokjar. X'kien jagħmel hemmhekk? Ġal-istor. Sewwa. Ġal-istor. Josib hemmhekk sewwa. Issa hu jgħid kif beda jitħajjar ħajdoq il-kitarra. Kien jgħid meta ġifieri kienu żgħar ma' missieru kien idoq u għax kien jisma' lilu jdoq u kien idoq miegħu ukoll. Għal ndoq jiena kont miegħu. Qed tifhem u baqa'. Sewa. U bħala kitarri kien isemmih xi preferenzi għandu x'kitarra kien juża jew għalih xorta? Le tiegħu juża kien, għax kellu tiegħu ukoll. Meta tiegħu ġifieri kienet ta' missieri tarġa'. Sewa. Issa ġiet għandi. Sewa. Ma kellux pereżempju jgħid dik il-kitarra ndoq l-oħra ma ndoqx jew inkella immur għandak. U jirranġajili, kellu kollox idoq, kollox. Imma li tal-li kien jkun bixir, tiegħu għax kien ikun jaf x'għandu u fidu per-każu, tifhem? Sewa. U kien idoq bħalek bil-pinna jew mingħajra, kif kien? Kollox kien idoq bis-swaba, bil-laħam hekk baw. Sewa. Kollox u bil-pinna, kollox kien idoq. Tajjeb. U kien isemmi ma li ma għandna antiki kien idoq? Kien isemmi, Per eżempju. Il-Bugazzi, il-Xieħ. Sewa. Kalora per-każu, Paolo Lannej. Sewa. Il-bis, daw l-antiċku kollha, salvu r-roġel ta' ħażabbar. Iva. Qed tifhem kilaw ħafna ġifieri mietu mbagħtu. Sewa. Qatt tirrakkonta xi ġrajjek mhux tas-soltu li inti tiftakarha jew inkella għalih xorta normali. Le ma niftakarx tajjeb. Tiftakarx sewa. Ħalli issa inti semmejtina l-ewwel il-marċi li kien idoqqu. Daka kif kien jisma' l-missieru jew inkella sempliċement u kien jivvinta xi ħaġa ma jew. Mbagħad kellu hu kien jikteb ukoll. Ħuh min? Hu Calcidon. Kien msemmi għalih jien ukoll għax kien idoq wieħed mill-kbar. Kien idoq kitarra wkoll. Kitarra, għadhem isemmuh in-nies għax kienu jgħidu li tiegħu kien idoq kalċ. Għandilhom ma nafux għax kien laħaq mietu. Sewa. Imma kien imsemmi ġifieri. Ma tafx meta mietu kemm kellu żmien. Ma nafx kemm mietu. Kien miżżajr kellu xi 25 meta kien mieta. Xi ħaġa kien żgħir. U inti ma tiftakrux? Le, ma niftakrux. Ġifieri qegħdin ngħidu għal dan x'aktarx allura kemm kien wara l-gwerra mid-dera. Żgur naħseb jien, żgur. Sewa. U inti l-ewwel qed kelma kien jikteb, kien jaf il-mużika ġifieri. Żgur kellu mużika, kellu kull kexxun kbir, kellu ħafna. Dawn għadhom jinstabu jew kellha ntilfu. Naħseb għandi xi ħaġa suppost tifhimni ħanajtek. Naħseb għandi xi ħaġa.
Imma dawn il-marċ kien jiktibhom għal-kitarristi, jew inkella biex forsi. Jiktibhom biex idoqqhom ġifieri u kien jisma' l-marċi u jiktibhom ukoll fimt. Tal-banda. Jisma'hom marċi. Ħan nisimgħu Jidoqqhom bil-kitarri. Ħan nisimgħu silta żgħira minnhom daqsxejn. Mela, hemmhekk intisimaw niskużaw ruħna l-livell daqsxejn waħda jkraħ ta' dak ir-recording imma napprezzaw il-fatt li f'distensjiela safina fina l-uniċi recordings li għandna li ġabinna kalċ miegħu ta' daw il-marċi u naħseb tagħmel sens ħafna li aħna imqar insemmu silta qasira minnhom. Xi kemm taħseb li baqalkom hekk minnu minn daw il-marċi dan qed idoq missieri hux veru? Missieri. Sewa waqt tikkumpanjah inti naħseb hux veru. Xi kemm għandkom hekk għandkom da biss. Marxej, kelli ħafna ma kelli kazzettu, kienu ħadwuni li karozza, forse kontrattek id-darba. Jaħseb liftuhom. Ma ġara xejn. Issa, niġu issa għax-xogħol liħor ta' missierek. Missierek kien idoq il-kitarrist l-għannejja l-oħra. Tajjeb. U il-min kien idoq il-missierek issa, ma min kien idoq bħala. Kien idoq ma ħafna niesek, ġifieri mal-għannejju xek. Mal-għannejja u anke ma kitaristu wkoll, dak li jikkompanjaw. Kien idoq ħafna. U ma zepp il-kelba daq ħafna mija u daq ħafna ġifieri u ma Grezju ċanċa. U ma zepp l-aħmar kien daq mandiżni l-pupa. Kollha kienu jafu ġifrex kien jidoq mija jkoll. U baga li għallem lilek, għallem xi ieħor. Il-ħejja liħor leli. Sewa. Jiġifieri. Miet illum. Ma dejjem bajtu marbutin dejjem bil-familja. Eżatt. Sinti ġibtinna hawnhekk kassett importanti ta' xi ħadd li qed jannifat. Minnu dan qed jannifat? Xmun, Spiteri, biż-żejtun. Biż-żejtun sewa. U x'fatt qed janni? Ta' Giuseppe li katta tombi, ta' Zabbar. Ta' katta sewa. Ħalli nisimgħu wkoll il-missiek jitkellem u jintroduċi dan il-fatt. Ġimgħuna jien bil-kitarra fil jistiebnu prim seħ biex mhux Spiteri kompanjani u fl-istess ħin ħajkanta il-fatt tal-katta tombi ta' Zabbar. Saħħa nirringrazzjakom. Issa, hemmhekk qed intaraw il-level bħalma u anke kwalità bħal każ tal-marċi, però ħodha xejn paċenzja, ma ġara xejn imma l-kwalità tal-fatt ta' min wieħed isemmiha interessanti. Yeah.
Thank you.
Siete sopra Relazioni Dal Evil Argotei Giuseppe Schkegen Oben die Bomb Neymar Asme Shabbat Malar Baal Sal Asena Kel Lubidu Isha Santo Yamel Sinyal Il Ostifaste Chiat Wendis Harjet Awenet Giuseppe Ora persiet Vishiet Santa Cristia Ester Nocenti Omena Siet Santa, yeah, and it's a boat. Ahlana around with serving love, shalala. Well,
يضحك الكبير مالتايو شعره يطير يشتو ويتاركو يشهدكو جول لكبير بيدا يترال سوا سوا عمر نشتغل الجو دخلوش سبين فاز
العيال واش من عيوم عمرش الدار Altan sejar las veres Dar seiken Nacho defi Mazzata uyan Siema hunkin Francesco gin Emo l'Isulio Yara et Koam
لحوته طاير بطال ريموس بالكبار بجاو يحتمو خلق الشاشون ببقيش ليالي ولو أنسانيس دارتا يستياو بالليل الوام يراو شيء مضمون كله بيتعال دايما وحدة صحنا كبيرة كلمة الله نعم الإنسان وسير من شاب فكر أشياء يدري كل شيء يموت هذا الإسلام رمض نعمل أشتاق يدبرين القدوم
Bravo, ma ġembu, li kellu l-vittma ġarġlej. Wow, cerebro, l-istiversabu, ħadd ma jistajja l-fuori lan. L-accerkejt ix-xef li marret li l-parkjen xogħol tal-fan. U dan ġa qoffa u beda jiġbru rasom inġismu il-kontraw. Il-professuri minentlom ħarġu għamin fuqami għal-kontraw. Maria Costa, tu, Giuseppe, Partitu marro tixtara, tixtara, tixtar nittigaw, li kienet ħobbu u dan tixtimaw. Is-polizija nitwarra f'moħħu, għax dawma sejran, ħobb saħabin. Oh, in the scary eyes, oh, and hold on, like put your what I say. Mela, emmek smajna silta twila ħafna minn dan il-fatt li ħaġa ningrazzjak għax tal-li għaddejtulna, mhux biss importanti li hemm id-daqta missierek, imma wkoll smajna dal-fatt antik ħafna li naħseb ftit li xejn smajna qabel. Niskuża ruħi għal-livell tar kif inhu recording imma minkejja da kollu xorta ta' minn wieħed japprezzah. Issa kalċ taf biżejt il-problema bħalissa li għandna f'pajjiżna li ftitaw kitaristi u ftitaw min jakkompanjahom. X'taħseb li inti minn naħa tiegħek jista' jsir ħalli nirranġaw il-problema? Mhix problema żgħira, hija problema kbira ħafna. Vera, ejwa. Jien naħseb li minn irċitallem hu. Ma kif Jiġri warajna per każu jew xi ħadd jorih. Tifhem, jorih qabdu naqatri għax imbagħad dan binar mużgu irċivvinta waħdu. Jivvintu kif għamilt jien imbagħad. Ma kif inti qed l-ewwel sentenza kienet daqsxejn waħda jibsa, min irid jiġi warajna. Kif ħatħajjar il-min ħajġi warajkom, ħaġi mistoqsija kbira. Għax ikun ħafna sarati aħna. Ikunu jafu bihom naħsebu. Għax ixandruhom ifhimni fuq ir-radju hekk. Sewa. Jeġej u jitkellem per każu magħna kif ikun irtidoq speċjalment u nistgħu nagħruh xi ħaġa aħna nqabdu naqra trihom pa tikompli u ġifieri. Sewa, ma taħsibx jiena naħseb l-idea tiegħi ma taħsibx li hemm bżonn li nibdew naħsbu bħalma għandna skola ta' drama, tal-mużika u ta' kollox, nibdew naħsbu għal skola tal-għannejja. Skola wkoll ta' daqqaqa, għax wasalna fi żmien li mhux lakemm taqbad tħajjar jien naħseb inti taf biżejjed. Li mhux imbagħad tgħid kelma, inti pereżempju fil-każ tiegħek kellek il-familja. Eżatt. Issa min m'għandux. Min m'għandux jibsa naqra. Kif tridu jkun jaf. Mela hemm bżonn li wieħed mhux biss juri id-daq tal-kitarra bħala xi ħaġa sabiħa, ngħidu kif inhi. Anke min ma japprezzax l-għana, jgħidlek jiena l-għana ma nħobbux. Imma l-kitarri jogħġbuni. Daga għandu vantaġġ, imma kif ħatejt il-daw in-nies, il-daw iż-żgħażagħ li wieħed jista' mhux biss idoq il-kitarra, imma hawn nies li kapaċi jgħinu naħseb problema kbira li għandkom intom bħal kitaristi li l ħaġa ma għandkomx ħin biex tagħlmuhom għax ix-xogħol tagħkom ta' matul il-ġurnata qed jaħdilkom saħħkom. Mhux veru? U t-tieni ħaġa anke kieku tridu, speċi l-ewwel is-serati. Żgur, ikollok ix-xogħol l-ewwel. Jiġifieri hemm bżonn li jkun hemm xi ħadd dedikat min-naħa tal-awtoritajiet, hemm bżonn li jkun hemm nies li joħorġulkom u jurukom joħorġulkom ukoll il-flus jgħinu jgħara tal-ġurnata dedikat biex tagħlem il-daw iż-żgħażagħ li kieku jixtiequ jitgħallmu. Naħseb dak ikun pass favur it-triq tajba. Nittamaw li daw is-suġġerimenti jgħinu il-ġejjini tagħna f'pajjiżna. Jiena ningrazzjak kalċ u nistiednek għal ġimgħa d-dieħla biex tkellimna fuq l-għana tiegħek
u fuq id-daq tiegħek u kellha jitu kollu qudiem ukoll intervistaw il-luliedek. Nirringrazzjak. Għarat li l-ek ukoll. Smajtu Tisqifa għall-Lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.